L-Speaker tal-Parlament ta' Sqallija tat twissija qawwija lid-deputati tal-Gvern Taljan li tlieta ħarġu l-barra mill-Kamra hekk kif il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca kienet se tagħmel l-indirizz tagħha lid-deputati Sqallin. Fil-fatt kienu id-deputati reġjonali tal-Moviment tal-Ħames Tilel li qammu mill-bankijiet tagħhom u abbandunaw il-Parlament Sqalli meta il-President ta' Malta kienet se tindirizza l-Parlament ta' Sqallija fuq stedina tal-President tal-Kamra Gianfranco Micciche. Fi stqarrija id-deputati qalu li ħadu din id-deċiżjoni biex jipprotestaw kontra l-atteġġjament ta' Malta dwar il-qasam tal-immigrazzjoni. Hekk kif il-President ta' Malta temmet id-diskors tagħha, il-President tal-Parlament Sqalli ta' ħajr għall-intervent tagħha u ddikjara li kien iddispjaċut ħafna għall-atteġġjament tad-deputati tal-Gvern. L-Speaker Sqalli qal li kien iddispjaċut ħafna għal dak li seħħ fil-Parlament u fisser ix-xena bħala waħda ta' vjolenza. Huwa skuża ruħu mal-President ta' Malta għall-atteġġjament tad-deputati taċ-5 Stelle u qal li l-Isqallin ma jagħmlux parti minn din it-tip ta' manifestazzjoni. B'ironija stqar li dawn id-deputati jagħmlu parti mis-suppost partit li kellu jġib il-bidla fl-Italja u tama li din ma tfissirx bidla fir-regoli u l-manjieri.